Mbagħad ġitna l-opportunità biex nidħlu fira tal-bridal wear ukoll Milan, bdejna naħdmu ma' kumpanija hemmhekk, l-affarijiet ma morrux tajjeb. Bliema mod ma marrux tajjeb. Kienu għamluna ħafna wedit, aħna badna kompanija li suppost ħadu ħsieb ċertu production tal-ħwejjeġ, meta wasanna fil-fira għamlu nofsom li ftemna u ħafna skużi, so ħafna minn daw. Kif tiftakru dak il-konflitt, dak il-moment ta' Kien ibes ħafna u it was żmien diffiċli għax ovvjament investejna l-flus għall-ewwel darba u you have to titalem u tikber u titalem and you move on. Kien wieħed probabbli minn daw il-momenti li kont qed tgħid li mnalla kontu intu Charles u mhux inti waħdek. Eżatt, mnalla konna flimkien u ġibbarna l-kuraġġ lura biex inkomplu. Tista' spjegali naqra aktar dan il-moment. Jien interessani ovvjament ħafna minn is-suċċess tiegħek u kif tasal biex toħloq u kif tasal biex wasalt fejn int. Però naħseb li llum il-ġurnata saret plattitudni ta' kważi, imma il-verità li inti biex ikollok speċa hemm din il-mim tal-iceberg fejn inti tara speċa l-quċċata li s-suċċess u l-bqija tal-batija fallimenti. In-nies dawn l-affarijiet ma jarawhomx again minn barra, speċjalment id-dinja tagħna, kollox jidher glamour u intom iktar u iktar terġa'. Iktar u iktar, kull ħaġa li nagħmlu show u ħwejjeġ u imma il-hardships hemm din u affarijiet mhux kollox imur tajjeb dak il-proġett kif qed ngħidlek tlifna ħafna flus u taqta' qalbek u tgħid għalfejn iżdik qed nipprova kelli bżonn nagħmilha din il-ħaġa imma l-drive hemm ikun u l-drive dejjem hemm baqgħet so tkompli u tersisti and again għalhekk naħseb li għadlek industrija tagħna diffiċli ħafna, speċjalment għax tipprova ikollok kuntatti, ma llum il-ġurnata saret diffiċli biex tkun taf dan n-nies għax aħna qegħdin ġo pajjiż differenti. So kull ħaġa li tagħmel barra you're in market differenti, market ġdid, nies li ma tafhomx, so ir-riskju dejjem hemm u r-riskju naħseb ikbar għax ma tkunx ta' dik ix-xena hemmhekk, so jisek tidħol bħala xi ħadd ġdid. X'tallim ta' minn dik l-esperjenza? Mill-esperjenza d-dija u li mortu l-fira u sibtu nofs ix-xogħol, x'tallim x'ħadd minnha? Li dejjem tmur fuq l-ewwel instinct tiegħek li manna bżonn il-ħadd biex jaħd minna ċertu affarijiet li sampling dejjem rridu nagħmluh aħna. Daw l-affarijiet li tallimt. Li tmur l-ewwel instinct tiegħek x'kien? Les tibda tisma' taħseb li di mhux tajjeb biżejjed. So li inti bħala persuna bħala persuna jew bħala business tintaqa' man-nies u jgħidulek miskom tagħmlu hekk u intkom għal hawnhekk titagħmel hekk u tittadatta hekk u hekk u tibda tisma' u taħseb li hekk għandek tagħmel. Imma wara tinduna li you need to stick to your guns għax ħafna drabi min-nies ikunu qed ifixkluk. U sraħ tiġrilna nasib partikolarment tiġri nasib li l-Maltin tiġrilna nar iktar jena li speċa ndaħluha f'moħħna illi xi ħadd li ġej minn suq ikbar li allura għandu ħafna iktar esperjenza, li allura għandu ħafna iktar kuntatti, jaf ħafna iktar x'inhu jgħid mill-istint infantili ta' kreattiv tiegħi dajja fl-industrija fl-industrija. U timpressjona ruħek probabbli għax dik tiġri ma wara tinduna li ħafna drabi talent tagħna hemm kien u l-affarijiet li kienu qed jgħidu ma kienu vera xejn jew kienu just bluff. Jien li tallimt mill-Amerika anka jafu jbijaw ħafna lilhom nifushom u aħna dejjem noqogħdu lura għax ma hemmhekk hekk xi ħadd darba għamel delivery ta' handbag fuq shoot ta' Beyoncé, fuq il-CV tiegħu. Ħadem ma' Beyoncé. Eżek il-mentalità tagħhom u aħna
din nieħu minni ma naħseb anke ġenerali l-Maltin mhux hekk anzi dejjem għadmu tajjeb biżejjed jew. Mela, tlaqna?